Fil-waqt li l-Oppożizzjoni qed tgħedha bin-negattività u tal-għajnejha l-isfidi li affaċċja l-pajjiż, f'temp ta' ftit xhur il-Gvern wettaq ħidma straordinarja f'diversi oqsma, fosthom dak tal-enerġija li se ssarraf f'kontijiet orħos ta' dawl u l-ilma f'Marzu. Waqt l-indirizza l-laqgħa ġenerali annwali fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħaddingli, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-Partit Nazzjonalista mhux jirrealizza li l-Aġenzija tal-Credit Ratings Fitch naqset ir-rating ta' pajjiżna minħabba d-deficit tas-sena 2012. Id-deficit li mar il-baħar taħt it-tmexxija ta' Gvern Nazzjonalista u li issa irid jiġi indirizzat. Simon Busuttil jagħżel li jkompli jiżola ruħu jmaqdar il-ftehim ma' Shanghai Electric Power, ftehim li kulħadd jaqbel miegħu. Mela u Malta laqdiet ta' min iħaddem kollha favur il-ftehim. L-unions tal-ħaddiema kollha favur il-ftehim. Mill-lat internazzjonali l-Credit Rating Agencies favur il-ftehim. Min baqa' iżolat waħdu kontra l-ftehim, il-kap tal-Opposizzjoni. Għalilna li ma jridx subajn iċ-Ċiniżi fuq l-switch tad-dawl. Jidher li l-kap tal-Oppożizzjoni aktar kuntent b'subajn ostingat fuq l-switch tad-dawl. Dan mhux gvern superf tenna l-Prim Ministru għalhekk se jisma' mill-parir tal-Aġenzija Fitch. Iżda fakkar li għall-ewwel darba l-Aġenzija Moody's min jedda komunikat mal-komunità internazzjonali u irrikonoxxiet li l-Gvern Malti qed jaġixxi fil-konfront tad-dejn tal-Enemalta. Mhux biss iżda Malta għandha ssir ċentru li tipprovdi l-enerġija lil swieq barranin. Il-Prim Ministru staqsa l-pjan tal-Oppożizzjoni x'inhu. Konna forsi nippruvaw naqtaw x'għandu f'moħħu il-kap tal-Oppożizzjoni. Naqtaw mill-esperjenza tal-aħħar 6 xhur li għamel bħala kap tal-Oppożizzjoni. Fejn aħna kellna problema li writna ta' 840 miljun dejn fost oħrajn, fost il-problemi l-oħra ma qed insemmi waħda. U bdejna nsolvuha. U kellu problema waħda li qed jgħid li taqablu ħallilu naqra dejn fil-Partit. X'għamel? Bat jgħid għax qasl qal lin-nies li ħajkeċċi nofsu. In-nofs ieħor ħallihom bla paga u għallhom titħallsux u ħajiftaħ kafetterija. Allura fl-Enemalta forsi jekk irid jagħmel ikeċċi nofs in-nies. In-nofs ieħor jgħidhom ma jaħdux paga u jagħmel kafetterija fil-power station. Hekk biss jidher li huwa l-pjan tal-kap tal-Oppożizzjoni sabiex l-Enemalta tqum fuq saqajja. Meta ġie privatizzat il-Bank Midmed fakkar Joseph Muscat, ħadd ma kien infurmat u inqas ikkonsultat. Għalhekk Simon Busuttil verament m'għandux għal xi xigor fid-dawl li l-Gvern se jkun qed jippreżenta dettalji tal-ftehim għal konsultazzjoni. L-Oppożizzjoni u t-tmexxija tagħha tixtieq tiqpa rieqda fid-dawl tal-isfidi li qed jaffaċċja l-pajjiż. Dan ħareġ ċar waqt il-meeting fuq il-fosos tal-Furjana f'jum l-Indipendenza. Iżda l-Gvern huwa mod ieħor. Kull bieraħ permezz ta' kanzunetta wara li spiċċa d-diskors tiegħu għalilhom wake me up when it's all over. Għalilhom ma titwemmix kieku ma taraħħiex, ma hekk kienet. Għalilhom biex jqajmuh meta jispiċċa kollox, meta jgħaddi kollox. Iridu jorqdu sa mal-lestu. Tal-inqas qed jammetti li għandu oppożizzjoni rieqda fil-verità. Il-kap tal-Oppożizzjoni jista' jibqa' rieqed, iżda aħna mqajmin u moħħna fix-xogħol sabiex nirranġaw lil dan il-pajjiż. Min barra l-passi ta' ġgant favuri tnaqqis ta' dejn tal-Enemalta, il-Gvern ħadem qatih fil-qasam tal-ġustizzja. Fost oħrajn neħħa liġi ta' preskrizzjoni fuq każijiet ta' korruzzjoni li jinvolvu persuni politiċi u introduċa liġi tal-whistleblower. Barra minn hekk il-Prim Ministru semma l-bżonn urġenti ta' riforma fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, fejn hemm biss psikologu wieħed li jrid jaqdi l-bżonnijiet ta' kulħadd.